Għaliex Jason irid jiżżewweġ? Nifhimni, qatt ma ħsibt li fuq żwieġ jiena qatt. Dak is-sena l-oħra konna qegħdin hawnhekk id-dar u kien hemm Om Silvan magħna hawnhekk bdejna nitkellmu fuq iż-żwieġ, fuq ir-relazzjoni tagħna. U niftakar ommu qaltilna tnejn aħna. Għalfejn ma tiżżewġux allura. U l-espressjoni li kienet ġifieri Silvan ħaresna lejn xulxin u badna nitqgħu. U Silvan qal li għaliex le. Meta tajt jien miżżewweġ fisser għandi bniedem li nħobb ħafna. Jiena ġifieri ħanidedika ħajti għalih biss. Fiex waslu l-preparamenti tat-tieġ? L-ewwel ħaġa li għamilna morna is-City Hall hawnhekk bħalissa għall-gvern ta' hawnhekk aħna diġà miżżewġin. Qegħdin busy wkoll bil-parti tat-tieġ li Silvan u jiena nixtiequ li jekk il-bambin it-temp ikun tajjeb isir id-dar fil-ġnien. Xtraw iċ-ċrieket minn Malta? Għalli kif tinżel Malta għalli ċekja fuq iċ-ċrieket għalli għax joġob id-deb ta' Malta iktar joġobni minn tal. Min jagħmel ix-xogħol tad-dar? Jiena biċċa kbira innaddaf meta nkun off darbtej fil-ġimgħa, però innaddaf ġifieri kullum kien naqla kollox. Apparti ġifieri l-ispeċi ta' mara tnaddaf biċċa kbira. Jiena nispiċċa nnaddaf, però m'għandix taqsam ġifieri mara f'raġel. Nejjaħni għarġil, u nimxu ta' tarġil. Jason konxu li Knisja ma taċċettax żwieġ bejn koppji tal-istess sess. Imħawwa dwarha? Il-Knisja ma taċċettanix, xu ma nistax nagħmilha immur quddiem ngħidla jekk jogħġbok aċċettani, dak huma affarijiet tal-Knisja mbagħad. Jien għalija qed inħobb bniedem wieħed, ħanaqsam ħajti miegħu u jien għalija ma nagħmel xejn ħażin. Il-Mulej qal ħobbu l-xulxin. U jina dak li qed nagħmel. Never thought you knew me. Never thought of you.